Minħattar tal-Belt Valletta trak tal-Forzi Armati ta' Malta ħadin ir-rotta iżda b'differenza. Dan wara li 110 rekluti tal-Forzi Armati ta' Malta inaqdu flimkien biex jiġbdu trak bħabel mill-Palazz tal-President sa Pjazza San George. Mhux tabxejn li din kienet waħda mill-aktar attivitajiet ta' solidarjetà li spikkaw fost daw kollha marbuta mal-ġurnata tal-Istrina. Qabel bdiet l-avventura l-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca awgurat lil dawn ir-rekluti li fi frar se jissieħbu mal-Forzi Armati ta' Malta. Fisret dan l-att ta' karità bħala wieħed li pajjiżna mhu ser jinsaqat u qalet li ċerta li l-poplu Malti wawċi għandu biex ikun gburi buliedu b'ġesti bħal dawn. Fir-rotta tagħhom is-soldati għaddew minn diversi lokalitajiet bilan li jiġbdu l-attenzjoni tal-pubbliku u jiġbru donazzjonijiet fil-bottijiet il-blu. Tkellimna maħut minn dawn li ħadu sem. Fimni di għamilni faħar mill-ħar biex nejnu l-nis fil-bżon. Di ċaġa ta' ferħad li nadu pieċir namluħa, ħat maġġerna namluħa, biex nejnu faħar mill-ħar dik l-importanti. U bħala challenge tikkonsidra bħala challenge fizika u kol din? Iwa, bħala challenge fiziku hemm element ta' naqa diffikultà peress li l-falna ħanu bottaw daqsxejn kbir iktar minn karozza normali. Ma naħseb mit-training li għamilna u l-practice li għamilna għandha tkun xi ħaġa ta' challenge ma nagħmluha. Mal-wasla fil-Belt Valletta s-soldati deru sodisfatti ferm anke għaliex il-bottijiet issa kienu ntlew sew.